Sistema ġdida li se tibda titħaddem madwar l-Unjoni Ewropea mistennija żżid is-sigurtà u tindirizz aħjar l-immigrazzjoni irregolari. Permezz tal-inizjattiva msejħa Entry-Exit System, persuni minn pajjiżi terzi jridu jużaw sistemi biometriċi meta jidħlu joħorġu minn pajjiż tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta, fejn is-sistema se tkun qed titħaddem mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni. Kulħadd għandu s-sistema nazzjonali tiegħu, kull pajjiż issa ħad toħroġ sistema diġitali fejn kull pajjiż ħajkollu dik is-sistema li hija komuni għal kulħadd. Dan ifisser li l-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea se jkollhom id-dejta diġitali ta' kull persuna minn pajjiż terz li jidħol f'Malta u viċi versa. Apparti d-dokument nifsu din is-sistema ħadd intuża wkoll ħinġabru l-fingerprints kif ukoll il-wiċċ tal-persuna b'mod diġitali. Il-magni biometriċi se jkunu fis-sala tal-waslit tal-ajruport ta' Malta biex jintużaw minn dawk li ġejjin barra miż-żona Schengen, inkluż ċittadini tar-Renju Unit. Din is-sistema iżda mhux se tapplika għal dawk li għandhom permess ta' residenza u dawk li għandhom viża fit-tul. L-Entry-Exit System tagħmel aktar faċli fost oħrajn biex jiġu identifikati ċittadini minn pajjiżi terzi li jkunu daħlu fl-Unjoni Ewropea u skaditilhom il-viża. Anke l-fatt jekk konna xi nies li jużaw dokumenti li forsi mhumiex tagħhom jew inkella jiffarsifikaw xi dokument huma iktar faċli li jinqabdu għax ovvjament is-sistema nnifisha ħadd irrikjedi iktar affarijiet. Is-sistema biometrika tal-EES se tibda titħaddem fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta mit-12 Ottubru.